Inselmulkom u nilqawkom għal programm ieħor mis-sensiela X'qrajt dan l-aħħar li llum se jlaqgħana ma' John Grech. John ħadem kważi ħajtu kollha bħala għalliem ħlief għal dawn l-aħħar xarejn meta hu beda jaħdem bħala il-manager tal-Kunsill Nazzjonali tal-Ktieb. Bħala għalliem huwa ħadem ħafna barra minn Malta, l-aktar ir-Russja u r-Repubblika Ċeka fejn kien jgħallem l-Ingliż. L-edukazzjoni universitarja tiegħu kienet fl-istudju tal-lingwi klassiċi, il-Latin u l-Grieg l-Antik. Apart il-qari fil-ħin liberu tiegħu huwa jħobb jisma' l-mużika, jara l-films u jimxi. Allura John, tgħidilna ftit xi qrajt dan l-aħħar? Wieħed minn kotba li qrajt l-aħħar huwa Persepolis ta' Marjane Satrapi. Huwa graphic novel, ġifieri l-istorja hija rakkuntata b'mezz ta' stampi u tekst. Għażiltu għax impressjonani ħafna bħala ktieb u anki peress li huwa graphic novel tip ta' forma ta' letteratura li naħseb hawn Malta ma tantx hi popolari. Jiena meta mort bookshops barra minn Malta, is-section ta' graphic novels hija ġeneralment pjuttost kbira komparata ma' dik li taraw Malta fil-bookshops hawnhekk. U naħseb huwa hija forma ta' letteratura li hija valida ħafna. Tippermetti espressjoni ta' ċerti affarijiet mezz ta' stampi, ta' il-mod kif l-istorja hija rakkontata u hekk. Tgħidilna ftit dwar l-istorja ta' Persepolis? L-istorja hija biografija bażikament tal-kittiba nnifisha Marjane Satrapi li tirrakkonta ħajjitha itwildet ftit qabel ir-Rivoluzzjoni Iżlamika ta' 1979 u twildet familja li kienet kellha x'taqsam ħafna mal-politika peress li nannuha kien il-Prim Ministru ta' Reza Pahlavi, l-ewwel xa tal-familja tal-Pahlavi. Interessanti il-point of view tal-familja tagħha peress il-familja tagħha minkejja li kienu relatati ħanejdu hekk mal-familja Rjali kienu marxisti missiera omma u kienu attivi ħafna fil-protesti ta' qabel ir-rivoluzzjoni kontra x-Xah innifsu, imma ovvjament x'intela Khomeini l-affarijiet daru kontra il-marxisti u kontra l-feministi li oriġinarjament kienu favur ir-rivoluzzjoni. L-istorja però ma tiqafx hemm għax biżmien issir ċara li Marjane ma tistax tikber fil-soċjetà li kienet qed tinħalaq wara r-Rivoluzzjoni Iżlamika, allura missiera omma jirranġawla biex tmur Vienna. U sipruħa Vienna, sipruħa fiċ-ċentru tal-West u interessanti ħafna kif tirrelata kemm mal-ħajja tal-West u kemm kif in-nies żgħażagħ tal-età tagħha li tagħmel ħbieb magħhom hemm jarawha lilha bħala persuna li mhix ġejja mill-kultura tagħhom, jarawha bħala persuna min jara bħala persuna eżotika, min jara bħala minn perspettivi insomma differenti. Ġifieri fil-ktieb joħroġ verament il-kontrast bejn il-kulturi western u u wkoll is-similaritajiet bejniethom, peress li nindunaw fost affarijiet oħra li daw bħala żgħażagħ anke meta kienet qed tgħix fl-Iran hi kienet familjari ħafna mal-kultura tal-West, ġifieri huma jisimgħu l-istess mużika li konna nisimgħu aħna meta konna żgħar, Iron Maiden, Michael Jackson u da. Hija l-attitudni tal-awtorità lej il-kultura popolari mhux għax ma kienu xewer minnha. Ħajkun li waqfek hemm, grazzi ħafna John, interessanti ħafna. Grazzi lkom tal-li segwejtuna, tinsewx tiktbulna x'qed taqraw intom dan l-aħħar, għamlu like tal-Facebook page tagħna National Book Council Malta u jkbulna messaġġ jew jkbulna fuq il-wall. Narawkom il-ġimgħa d-dieħla fl-istess ħin.